Fil-leaks tal-ICIJ jissemmew ukoll persuni li għandhom rabtiet kbar fil-Partit Nazzjonalista. One.com.mt Żvela li fost dawk li jidhru fit-tarif tal-Konsorzju tal-Ġurnalisti Internazzjonali hemm ċertu Boris Xerri. Boris Xerri huwa teżorier tal-Partit Nazzjonalista u ras kbira fl-uffiċċju elettorali tal-istess partit, tant li jidher ħafna drabi fil-counting hall u jkun fuq quddiem anke meta jkun hemm xi elezzjoni interna fil-Partit Nazzjonalista. Fuq kollox, Boris Xerri huwa wkoll ħabib kbir tal-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Fenech Adami u Michael Fenech Adami. Filwaqt li huwa fdat ħafna minn Simon Busuttil u Qrib tiegħu wkoll. Mit-tarif tal-ġurnalisti li ppubblikaw Panama Papers jirriżulta li Xerri għandu l-irwol ta' Officer Master Clients. Skont it-tarif tal-ICIJ jirriżulta li dan ifisser li huwa bniedem li għandu rwol f'entità offshore u li jgħin il-klijenti iwaqfu kumpaniji offshore. Kumpaniji li tant kritika l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xhur. Boris Xerri huwa wkoll direttur f'kumpaniji offshore irreġistrati fil-British Virgin Islands. Fl-aħħar xhur Boris Xerri attenda l-protesti li organizza l-Partit Nazzjonalista kontra l-korruzzjoni, partikolarment kontra il-ftuħ ta' kontijiet fil-Panama u barra pajjiżna. L-ICIJ mistennija jippubblikaw iktar tarif b'rabta ma' kontijiet u involviment ta' Maltin f'Panama Papers.